Il-Gvern nieda pjattaforma ġdida sabiex toħloq aktar kooperazzjoni fil-qasam tal-adozzjonijiet. Is-Sur Matthew Vella, kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Standards fil-qasam tal-ħarsin soċjali, spjega kif il-Gvern ħass il-ħtieġa li titnieda pjattaforma sabiex tistruttura l-operat ta' diversi aġenziji tal-adozzjoni f'Malta li operaw f'dan il-qasam tan delikat. Pjattaforma hija propju miżura sabiex aħna bħala awtorità nkunu qed naqdu l-stakeholders ewlenin f'dan is-settur biex permezz ta' dialogu u kollaborazzjoni inkunu qed infasslu l-aħjar deċiżjonijiet għall-aħjar interess ta' tfal. Il-Ministru għall-Familja u Ħarsin Soċjali Michael Falzon spjega kif din il-pjattaforma li ħadd iltaqa' 4 darbit fis-sena se tkun qed issaħħaħ l-standards f'dan is-settur. Huwa spjega kif din is-sena diġà ġew adottati 38 tifel u tifla minn bosta pajjiżi minn madwar id-dinja u sostna kif il-Gvern huwa kommess li jkompli jgħin lill-familji li jkunu se jadottaw it-tfal. Intenzjoni tagħna mhux nippreferu lil ħadd li ngħinu l-kulħadd u tadotta ma min tadotta il-grant li daħħalna ta' 10,000 euro biex ikopri parti mill-ispejjeż jottar kulħadd. Fost il-pajjiżi li qed jiġu adottati tfal issa hemm ukoll il-Bulgarija. Il-Ministru spjega wkoll kif il-Gvern se jkompli jaħdem sabiex permezz ta' taħdidiet diplomatiċi ikomplu jiżdiedu l-pajjiżi minn fejn ikunu jistgħu jiġu adottati tfal. Nħarsu l-qudiem illi dan il-qasam soċjali tant tal-qalbna naraw li jimxi l-qudiem imma b'sens ta' simplifikazzjoni, inqas burokrazija u aktar riżultati dejjem fl-aħjar interess tat-tfal.